Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Iżżu nixtieqlkom minn qalbi l-għodwa tajba. Illum il-25 ta' April il-Knisja tagħmel il-festa ta' San Mark Evanġelista. San Mark kien dixxiplu ta' Pawlu l-ewwel, imbagħad sar id-dixxiplu ta' Pietru u kien mill-predikazzjoni ta' Pietru li kitbilna l-Evanġelju tiegħu. Skont xi wħud huwa l-ewwel kitba tat-Testament, l-ewwel Evanġelju li nkiteb. Hekk dan l-Apostlu ħabb ħafna lil Mulej, ħabb ħafna l-Knisja tiegħu u x'aktarx kien li waqqaf il-Knisja f'Lixandra. Kienet belt kbira u x'hekk fl-Eġittu fuq ix-xtut tal-Mediterran u x'hekk fejn tispiċċa x-xmara Nil fil-Mediterran. U hemmhekk ukoll irċieva l-martirju billi rabtuh wara xi żwiemel u ġarrah sakemm ovvjament miet. Nitolbu bl-interċessjoni ta' dan l-Apostlu sieħeb ta' dan l-Evanġelista sieħeb tal-Apostli biex aħna wkoll hekk ikollna l-qalbna l-kelma ta' Alla u nħobbu l-Evanġelju tal-Mulej Ġesu. Fiskiet nitolbu maħfar lil Mulej għal ħtijietna. Iben Alla li twilit minn xebba u sirt ħuna Mulej ħniena. Iben il-bniedem li taf tader in-natura dgħajfa tagħna l-bnedmejn, Kristu ħniena. Iben il-kbir tal-Missier li ssalva lil ħutek u twassalhom fis-sema, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nfaħru bil-qalb l-Alla għal ġid kbir l-għamlinna bl-Evanġelju u xekk li tagħna San Mark. F'din il-festa ngħidu flimkien glorja l-Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-art lill-bnedmejn ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Sejri noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa skont l-intenzjoni ta' Fjona u l-membri kollha tal-familja Formosa. Nitolbu. O Alla, inti mlejt bġieħ kbir lill-Evanġelista tiegħek San Mark billi tajtu l-grazzja li jxandar l-Evanġelju. Għamel nimxu bil-fedeltà wara ibnek Ġesu Kristu sina li miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Elu l-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, tħażmu l-kol kemm intom bl-umiltà lejn xulxin għax Alla jeqfilhom lill-kburin imma jagħti l-grazzja tiegħu lill-umli. Kunu mela umli taħt lid setana ta' Alla biex hu jerfa'kom meta jasal il-waqt. Ixħtu fuq l-ħsibijiet tagħkom kollha għax hu jaħseb fikom. Kunu meqjusa u għassu il-għadu tagħkom ix-xitan. Qisu l-jun jgħajjad, idur u jfittex lil min se jibla. Ifqulu sħaħ fil-fidi. Intom tafu li ħudkom imxerdin fid-dinja qegħdin jaqsmu magħkom l-istess dbatijiet tagħkom. Imbagħad wara li tkunu batejtu għal ftit żmien Alla li jagħti kull grazzja li seħħilkom għas-sebħ tiegħu ta' dejjem fi Kristu
u nnifsu jerġa' jqajjimkom, iwettaqkom, isaħħaħkom u jqiegħdkom fis-sod. Tiegħu hi s-seta għal dejjem Amen. Ktibtilkom dan il-ftit kliem permezz ta' Silvanu li għalija u hija fidejl biex iwassikom u niġdilkom li din hi tassew il-grazzja ta' Alla. Żommu sħiħ fija. Il-Knisja li hi f'Babel magħżula bħalkom. Isselli għalikom. Inselli wkoll għalikom Marku li hu ibni. Sellmu lil xulxin b'ewsa ta' mħabba. Islim lilkom il-koll li intom fi Kristu. Il-kelma tal-mulej. Tjubitek mulej irrid dejjem nanni. Tjubitek mulej irrid dejjem nanni. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. F'kull żmien ixandar fommi l-fedeltà tiegħek għax jiena qed il-ħnina hi imwaqfa għal dejjem. Fis-sema int wettaqt il-fedeltà tiegħek. Tjubitek mulej irrid dejjem nanni. Ifaħru ismewiet eġubijietek mulej u l-fedeltà tiegħek fil-ġemma tal-qaddisin. Għax min hemm fis-sema daqs il-mulej, min jiġbaħ lill-mulej fost dawk li hemm fis-sema. Tjubitek mulej irrid dejjem nanni. Ħini il-poplu li jaf jgħajjad bil-ferħ li jimxi mulej fid-dawl ta' wiċċek. Bismek jitennew il-jum kollu u bil-ġustizzja tiegħek jifirħu. Tjubitek mulej irrid dejjem nanni. Alleluja, alleluja, alleluja. Aħna nxandru Kristu msallab li hu l-qawwa ta' Alla u l-erf ta' Alla. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu wera ruħu lil-11 u qalilhom morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba lil-ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammet isalva, iżda min ma jemmenx ikun ikkundannat. U dawn huma l-mirakli li jissieħbu ma' dawk li jemnu, f'ismi ikeċċu x-xjaten, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu s-srieb bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Iqiedu jdejhom fuq il-murda u dawn ifiequ. Hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. Huma mbagħad marru jippritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u wettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Din is-silta mill-Evanġelju skont San Mark eżisħuti li għadna kemm smajna hija l-konklużjoni l-aħħar parti tal-Evanġelju skont San Mark l-għeluq biex ngħidu hekk u xekk. U Ġesu wara l-qawmin tiegħu San Mark jgħidilna li der lill-apostli tiegħu u xekk qabel ma tera s-sema u qalilhom dawn il-kelmiet tant sbieħ. L-ewwel nett jibgħathom fid-dinja kollha biex ixandru l-bxara tajba. L-bxara tajba hija l-Evanġelju, Evangelion bil-Grek tfisser aħbar tajba, aħbar ta' ferħ u xekk. Ovvjament l-Evanġelju huwa l-aħbar ta' ferħ. Lil-ħolqien kollu jgħidilna. Min jemmen u jitgħammet isalva mena għax-xandir tal-kelma. U xekk għax-xandir tal-Evanġelju min jemmen u jitgħammet isalva. Min ma jemmenx ikun ikkundannat. U x'in il-kundanna ta' min ma jemmenx? U xekk. Hija li jitbiet minn mulej, ma jaċċettax il-mulej fil-ħajja tiegħu. U xekk din hija l-kundanna mhux Alla jikkundanna aħta. Alla ma jrid jikkundanna lil ħadd. Iżda min ma jemminx il-kundanna jġiba bideħ. Mela jekk xi ħadd jgħidlek isma'
din hija triq tajba, din triq ħażina tgħaddix minnha għax tgħaddi minnha ħatwaġġa. Mhix triq tajba din. U inti tagħżel it-triq il-ħażina u tweġġa mhux tort ta' min qallek u x'hekk imma tort tiegħek li għażilt it-triq il-ħażina li kienet triq perikoluża u weġġajt fija qed jgħidilna. U dawn huma l-mirakli li jsieħbu l dawk li jemnu il-Knisja u x'hekk tal-bidu l-Apostli u x'hekk u s-suċċessuri tagħhom Ġesu qed iwiedhom x'ikunu s-sinjali u x'hekk mela f'ismi keċċu x-xjaten. U l-Knisja sal-lum bix-xandir tal-kelma għadha tenna biex nirbħu l-qawwa tax-xitan, eżisuti, jitkellmu bil-sna ġodda. X'inhuma dawn l-ilsna ġodda? L-ilsien li jġib il-paċi. Fid-dinja u ħafna li bil-sienhom iġibu ħafna ħsara. Ġesu qed jgħidilna li dawk li jwasslu l-kelma tiegħu iġibu l-paċi, mhux il-ħsara. Jaqbdu s-srieb bidejhom. Forsi naħduha letteralment bħalma ġara fi żmien meta ġie Pawlu fostna, però s-srieb jistgħu jkunu s-srieb tal-ħażen u x'hekk jirbħu l-qawwa tal-ħażen mena. U jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt, dan ix-xorb li jġib il-mewt jista' jkun u x'hekk l-azzjonijiet il-ħżiena fid-dinja tal-lum, però min jafda fil-mulej l-azzjonijiet il-ħżiena ma jagħmlux ħsara u x'hekk għax għandu fiduċja fil-mulej u jibqa' jittama minkejja li d-dinja tfittex li tagħmillu l-ħsara. Jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Iqegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. Nitlobkom minn qalbi jogħġobkom itfuh il-mowbajl x'in nidħlu fil-Knisja ħi. Iqegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. Mela il-qawwa tal-Knisja mod speċjali bis-sagrament tad-dilka tal-morda li tfejjaq mill-ħażen tad-dnub u x'hekk. U mela dan huma s-sinjali li jsieħbu lill-Knisja tal-mulej mhux biss fil-bidu imma ma' kull żmien ejjew nitolbuh bil-qalb lill-mulej Ġesu biex jitfa' fuqna l-qawwa tiegħu biex aħna nkomplu nożżu l-Evanġelju eżisħuti u biex kull wieħed u waħda minna narfu li aħna ma nistgħux inkunu insara bidejna marbuta ta' insara on the receiving end biss u x'hekk niġu l-Knisja biex nieħdu aħna biex il-mulej jgħinlilna. Imma daqshekk le, in-nisran ma jistax ikun hekk eżisħuti. In-nisran li ikun dak li rċieva jrid jgħaddih l-oħrajn. Inkella ma jkunx nisrani ta' veru. Nitolbuh bil-qalb il-mulej Ġesu llum biex aħna wkoll ma nkunux inkuntenti, ma nkunux biss kuntenti nkunu dixxiepli tal-mulej minn dawk li jirċievu l-kelma, ma nkunu wkoll apostli, kull wieħed waħda minnha msejjaħ biex ikun apostlu tal-mulej. Jiġifieri dak li huwa mibgħut fuq missjoni biex iwassal lil Ġesu. Mhu bil-wieqfa jogħġobkom. Ħuti Jeżies. F'San Mark il-Knisja issellem l-Evanġelista li ġabar it-tagħlim tal-Apostlu Pietru. Nitolbu lil Alla għal ħtiġijiet tal-Knisja fil-ħidma tagħha ta' apostolat u missjoni. Ngħidu għalhekk kun mal-Knisja tiegħek mulej flimkien. Għall-Knisja Kopta imwaqfa fl-Eġittu minn San Mark sabiex tkun żerrija tal-Evanġelju qalb l-Iżlam nitolbu kun mal-Knisja tiegħek mulej. Għall-mexxejja tal-popli sabiex ħabirku għal aktar dialogu bejn l-insara u l-misilmejn u bil-ġustizzja isaltan is-sliem nitolbu kun mal-Knisja tiegħek mulej. Għal dawk li huma l-aktar fil-bżonn sabiex ikomplu jsibu kenn u għajnuna fil-ħidma bla distinzjoni tal-missjonarji nitolbu kun mal-Knisja tiegħek. Għal din il-komunità nisranija sabiex tkun ir-responsabbiltà gravi li sabiex tħoss ir-responsabbiltà gravi li tevanġelizza bil-kelma u bl-eżempju nitolbu kun mal-Knisja tiegħek mulej. Min qalbna nsemmu li ħutna li qegħdin isegwu dil-quddiesa permezz ta' televiżjoni jew radju jew internet. Niftakru mod speċjali f'ħutna l-anzjani, il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk kollha li jitolbuna nitolbu għalihom u dawk kollha li jeħtieġu
it-talb tagħna fi skiet nofru lil Mulej it-talba personali tagħna. Isma' Alla, it-talb li qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-Evanġelista San Mark u għamel minna l-koll evanġelizzaturi ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' l-ilma u nbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej minn żuniti u d-dunub tiegħi neħlili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej, aħna nagħtu ġieħ lil San Mark għal glorja li tajtu bħal evanġelista tiegħek u fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex tilqa' dan is-sagrifiċċju ta' tifħejjer li aħna sejrin noffrulek ħalli l-Evanġelju jibqa' jixxandar bla eda fil-Knisja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom, nerfew lubna l-fuq, niżżu ħajr lil Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, Mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax intritt li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lill-bnedmin xhieda ta' ħajja tas-sema. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli b'qima kbira nfaħruk u ngħidu intennu bla eda. Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddejs tas-sewwint Mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ għall-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu lill Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien u llum nitolbu mod speċjali għall-mejtin kollha tal-familja Formosa. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Mark l-Evanġelista u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ġisem kien maddem ta' Sidna Ġesu Kristu. Qarbu biju għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewtija kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem għaddejs tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem f'idej lejn ir-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħanjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem ammen. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Tkun imbirek mulej għal dejjem.
imbierek l'isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan qawwi, tkun imbierek mulej għal dejjem, u imbierek l'isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Qaddis qawwi, tkun imbierek mulej għal dejjem, u imbierek l'isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobbna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tjiba, tkun imbierek mulej għal dejjem, u imbierek l'isem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Nejdulu grazzi bil-qalb l-mulej Jeżis għall-Ewkaristija li ċċelebrajna nqmu bil-wieqfa, u bil-qalb nejdu grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Għatina Alla li tista' kollox, li l-ikel li ħadna mill-altar imqaddes, iqaddisna u qawwina fil-fidi tal-Evanġelju imxandar minn San Mark bi Kristu siedna. Ħanejdu fl-imkien tliet Ave Marijiet fġieħ 3 ijiem lil ġisem Tomna Marija dan fil-qabar kif talbit Nomna Marija minn dan is-santwarju għażiż tagħna. U nofruhom mod speċjali biex l-Evanġelju jibqa' żej sarina l-Maltin u l-Awċejn. L-Evanġelju ta' bilħaq jibqa' l-ideal ta' ħajja għal ħafna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalft id-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier
u l-Iben u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.